Għal-fotografija professjonali, artistika, serja u tal-ogħla kwalità, kif ukoll bi-prezzijiet aċċessibbli. Żur l-istudio tagħna, Angino Gallia, Photo Artist, ta' 198 triq il-Kungress Oakhurst ukoll ġewwa l-Mosta. Għażel bil-għal il-fotografija tat-tieġ tiegħek, jew dak il-portrait uniku tal-familja, tal-graduazzjoni, preċetti jew dik il-foto session speċjali. Billi ċempel fuq 2142-2371 jew żur is-sit fuq www.ginogallia.com.